Wasalna issa għall-iktar parti mistennija ta' serata, ċabċipa. Le, sen ħabru 12 il-finalista tal-Anja tal-Poplu. Għalek insejjaħ lil-PRO tal-Kumitat Anja tal-Poplu, Josephine E. Beyer Grek ħdejja. Nilqa l-Josephine, ma natuha ċabċipa, sinjuri. Merħba Josephine. Nsellem lilkom kollha li tinsabu hawnhekk u nsellem ukoll il-telespettaturi tagħna li qegħdin tisseguna live permezz ta' TVM2. Nirringrazzja ħafna lil kull min ħadem biex dan il-festival seta' ikun possibbli llejla. Nixtieq nirringrazzja b'mod speċjali lill-preżentatur tant bravu, idejat innovattivi Sean Boħaġar flimkien ma' Wayne u Gilbert Proset tassew ta' kif ċekkijiet Josephine. X'inhi? Tinsaw xi ċekkijiet. Bil-grazzi biss ma naħdmux. Moħna qegħdin. Importanti fil-post. Bħalissa moment eċitanti għandi riżultat fidejja, pero nixtieq ukoll nirringrazzja mill-qalb lil Father Morris Mifsud Semmejtu. l-40 sena tal-40 edizzjoni mill-1973 itella dan il-festival. Proset Father Morris. Iġifieri da minħabba fih taf kemm tafu diski intom, hemm ħafna diski li minħabba fih. ċabċipik barejja. Bravo Father Morris. Bravo. U sinjuri, permettuli, ħanitlobkom l-aħħar applaus. Naf li ansjużi biex tkunu tafu minn huma 12 il-finalista ta' nhar is-sibt, però minn qalbi nitolbkom l-ikbar applaus għat 18 il-kanzunetti kollha kemm huma. Li qegħdin fuq is-CD li jistgħu jixtru. U ixtru s-CD, u kull minn hawnhekk li jintkom preżentaturi jew tisegwuna minn ġadjarkom li jintom preżentaturi jew xandara jibqgħu xandru 18 il-kanzunetta kollha kemm huma. Ħanaddi biex naqra il-lista tal-finalisti. Fidejk Josephine, sinjuri, 12 il-finalista tal-Anja tal-Poplu l-40 edizzjoni 2016. L-ewwel kanzunetta li se nkunu qegħdin insegwu nhar is-sibt li ġej hija l-kanzunetta bit-titlu Ta' bil-lejl. Kanzunetta oħra li se nkunu qegħdin insegwu nhar is-sibt hija Ħallejt il-passi wrajk. It-tielet kanzunetta li se tkun qed tiġi hawnhekk segwita nhar is-sibt hija wkoll Is-Sinjur. Qed niċċekkja tajjeb il-karta ma mhux nagħmel xi żball. Kanzunetta oħra li se tkun magħna nhar is-sibt hija l-kanzunetta Ħabta u Sabta. Kanzunetta oħra Mellisni. Pupa tal-plastik. Il-biża u jien. Ngħidlek. Id-der. U għawek il-kantanti għedin jinaqdu maħna, fadlilna, jifu l-istati għaj fadal li nħabbar l-aħħar tlet parteċipanti. Kanzunetta oħra hija X'se jsir? Fadal biss l-aħħar tnejn nħabbar. Jien biss. U sinjuri l-aħħar kanzunetta li se tkun magħna nhar is-sibt hija l-kanzunetta Xar Twil. Sinjuri, 12 il-finalista tal-Anja tal-Poplu 2016. Infakkarkom li nhar is-sibt se jkun hawn taqtiem il-kbar bejn dawn il-parteċipanti. Diġà qed ixtru l-armi puntati fil-fatt. Nirringrazzjaw ħafna lill-Kumitat tal-Anja tal-Poplu, Spazju Kreattiv, PBS, il-Kunsil Malti għall-Arti u l-Fondazzjoni Valletta 2018 tal-għajnuna tagħhom. Tinsewx li tistgħu tkunu magħna għall-finali ta' nhar is-sibt. Il-finali s-sibt dik oħra, il-finali tal-Anja tal-Poplu. Tistgħu tixtru l-biljetti minn Spazju Kreattiv. Sinjuri, ċabċipa lill-kantanti tal-kanzunetti kollha ħajjejt. Narawkom nhar is-sibt live minn Pjazza Teatru Real għal-finali tal-40 edizzjoni l-Anja tal-Poplu 2016.
il-finalisti. Il-lejli tajjeb.